arroganza u attakki partiġani wieħed wara l-ieħor. Hekk ġie deskritt id-diskors politiku tal-ħadd filgħodu indirizzat mill-mexxej tal-Labor Robert Abela meta b'mod mill-aktar surreali f'attività politika fil-Mosta nesal kollox il-karba ta' poplu bi gvern immexxi minnu poġġa settur tas-saħħa rkubteħ. Bloli tal-ħajja jkompli jitfa' pis fuq il-familja Maltin u Awċin u injora l-kollox il-kriżi li għandu fiħdan il-Partit Laburista. B'ħafna pompa Robert Abela tkellem dwar ir-roħs ta' 15-il tip ta' prodott minkejja li Abela qed jgħid li raħsu 400 prodott ta' ma jfissirx illi l-familja Maltin u Awċin seraw roħs f'400 tip differenti ta' affarijiet illi jixtru. U fi kliem Abela stess qed tmur tixtri l-affarijiet u tarhom jolow u jerġgħu jolow. Immorru nagħmlu xirja supermarketu tgħid tara. Reġola. Tmur ġimgħatej wara reġola. U terġa' tmur ġimgħatej ta' wara u terġa' tgħid reġola. Dan kif il-lista fl-iskema ma tinkludix ħobs, ma tinkludix ħalib lokali, frott u ħaxix għajra l-piżelli, spinaċi u brokli frizzati. Il-lista ta' prodotti hija finali se tiġi updated qed nistaqsik għax hemm pereżempju hemm nuqqas enormi ta' ħaxix fresku, frott frisk, laqas soppa tal-armela ma tista' tagħmel ġifieri bl-ingredjenti li hemm, toiletries, polpa, ġobnijiet, priżet, m'hemm xejn minnha. Għandek 400 prodott illi huma l-aktar essenzjali u li rajna li kienu l-iktar suscettibbli għall-inflazzjoni. Jiġifieri għaż-żieda fil-prezzijiet. Jiena kważi ftit sorpriż b'din il-linja ta' domandi, però se nwiġibha xorta waħda, ħaxix hemm ħaxix li huwa iffriżat. Brokli, piżelli u spinaċi. Iva, huma mhux huma biss il-ħaxix. Mhumiex huma. Mhux friski. Mhumiex huma, iva, huma prodotti friżati, vera. M'hemmx bajt inkluż, m'hemmx żejt, m'hemmx priżet, m'hemmx ġobon, m'hemmx detergents, m'hemmx roħs fil-ħriqi jew ikel tal-annimali domestiċi u inqas kartaġenika. Dan minkejja illi b'tan pompa saħaq illi raħħas il-prodotti essenzjali. Dan minkejja li qed jibqa' jinjora l-appelli tal-MEA sabiex jieqaf jintaxxa l-għajnuna tal-kola u jdaħħal 40 miljun euro mit-taxxi tal-familji Maltin u Awċin. Surrealment Abela wara il-gvern tal-Labor ħaddem fuq modell ekonomiku li jibbaża fuq il-kwantità minflok il-kwalità li jżied il-popolazzjoni b'mod eżorbitanti mingħajr ma ħejja b'mod sew l-infrastruttura tal-pajjiż, issa qed jgħid illi għandu soluzzjonijiet. Wara illi żuffjetta bil-Partit Nazzjonalista għal xhur sħaħ finalment iddeċida li jipproteġi bl-skill cards għal ħadema barranin. Abela indirizza l-attività politika, kandidat laburista għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u ex-switch ta' Project Green Steve Ellul b'tan pompa sostna illi Labor bena middle class ġdida. Kienu jgħidulna li Labor won't work. Ma lajtajnielhom ir-risposta għax bnejna middle class ġdida u qed insaħħuha. Middle class ġdida minkejja żieda f'dawk illi jużaw is-sub kitchens. Fin-nies bla saqa fuq rashom żieda fl-ammont ta' nies li jispiċċaw joħorġu għax-xogħol minn full time għal part time mingħajr ma jqattaw ħin biżejjed ma' wliedhom biex ilaħqu mal-ħajja. Esperti issa jgħidu illi l-faqar illi hawn huwa simili għal dak ta' żmien il-gwerra. Iżda tal-anqas kien Ellul stess illi ammetta li minkejja l-ħafna pompa Abela ċertament illi mhux perfett. Issa biex inkun ċar, Robert Abela mhux perfett. Francesco Catania, Net News.